Spartna flimkien mulej, kem tekim atsa, arb wahda li naqat bġisem tibnek ħaj. Fejn rimħabba, fejn il-ħaqda. Marjent mulej, min tgħix fil-lub. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Iġmana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa. Llum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San George Preka. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew naħalfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-segrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Manuel u Marija Portelli. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffrilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna ħarina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna ħarina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla daw tal-fedili u raj tal-erbieħ. Inti qiegħed lil San George Preka biex jitma' lin-naġġ tiegħek bil-kelma u jgħallimhom bl-eżempju. Bit-talb tiegħu għatina li nħarsu l-fidi li hu għallem bil-kelma u nimxu fit-triq li jurina bl-eżempju tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalli mill-ktieb ta' bin Sirak, min ħares il-liġi jeleb il-ġibdiet tiegħu, imma l-biża tal-mulej iwassal għal erf sħiħ. Ma jitallimx minn m'għandux għaqal, imma hemm għaqal li jqattar l-imrar. Tagħlim l-għaref jikber bħal arar u t-twissija tiegħu bħalajn ta' ilma ġieri. Qalb li blaħ bħal vażett imxaqqaq, ebda tagħlim maż-żomm. Jekk jisma' kliem għaref minn għandu t-tagħlim, iffaħru u iżid miegħu. Jisimgħu minn ħajtu jgħaddija fix-xalar, imma ma jogħġbux u jitfgħu wara daru. Diskors li blaħ u bħal tabija fi vjaġġ, imma fuq fom bniedem li jifhem tinsab il-ħlewwa. Dak li jgħid l-akli u nfittex fil-laqat u f'qalbhom jibqgħu jaħsbu fuqu. Bħal tiżjien tad-depp u t-tagħlim għall-akli u bħal brazzuletta fid-drijow il-lemini. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, għallimnu mulej it-trek tal-kmandamenti tiegħek. Għallimni mulej it-trek tal-kmandamenti tiegħek, jiena rrid nibqa' fija sal-aħħar, femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Għallimni mulej it-trek tal-kmandamenti tiegħek.
mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek għax fija nsib l-għaxqa tiegħi. Iġbidli qalbi lejn il-preċetti tiegħek u mhux lejn ir-reba. Għallimni mulej it-trek tal-kmandamenti tiegħek. Tħallix il-għajnejja jħarsu lejn il-fruwa. Għatini l-ħajja bil-kelma tiegħek. Żomm il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek li jint għamilt ma' dawk li jibżgħu minnek. Għallimni mulej it-trek tal-kmandamenti tiegħek. Warrab minni lajb li nibża minnu għax tajbin huma id-digriti tiegħek. Ara kif jiena mxennak għal preċetti tiegħek fil-ġustizzja tiegħek għatini l-ħajja. Għallimni mulej it-trek tal-kmandamenti tiegħek. Ħatinżel fuq it-jubitek mulej u s-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Imbagħad nagħti tweġiba lil min jajarni għax jinnafda fil-kelma tiegħek. Għallimni mulej it-trek tal-kmandamenti tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Min ħares il-kmandamenti u jgħallimhom l-oħrajn, dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewiet. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Fl-aħħar Ġesu wara ruħu l-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u qalilhom: morru fid-dinja kollha x'għandu l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammet isalva, iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. F'ismi jkeċċu x-xaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu s-slieb b'idejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlulhomx ħsara. Iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. U mbagħad marru jibtitkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-ktieb ta' Ben Sirak tagħmel differenza, kontrast qawwi bejn l-iblaħ u l-għaqli. L-iblaħ huwa dak li jobot it-tagħlim u l-għaqli huwa dak li jfittex it-tagħlim, li jitgħallem. Kemm hija ħaġa sabiħa, distinzjoni qawwija ħafna. Iblaħ jew għaqli. Fis-silta tal-Vanġelu li għadna kemm smajna, il-konklużjoni tal-Vanġelu ta' San Mark, għandna il-Ġesu li jibgħat lill-Apostli biex jipritkaw kullimkien. Ħieni min jilqa l-kelma tagħhom. Ħieni min jilqa l-kelma tagħhom. Naħseb dawn iż-żewġ lezzjonijiet magħżula għal festa tal-lum ta' San George Preka jaqblu tajjeb ma' din il-festa. Tajjeb San George li qegħdin infakru llum twilet il-Belt Valletta fl-1880. Imma għadda ħajtu l-aktar il-Ħamrun. Tajjeb San George fl-1906 sar assejs u ftit wara ħass li l-vokazzjoni tiegħu kienet li jgħallem. Waqqaf fis-soċjetà tal-mużew fl-1907 tajjeb u kienet barka Alla. San George jibqa' magħruf qabel ma ordna saċerdot kien ħajmut dan San George Preka. It-tabib li l-missiju kien qallu lestilu l-ħwejjeġ għal-kefin. Imma rida Alla kienet differenti. Tajjeb, qam
u baqa' jgħid it-tabib miet, missieri miet u jien għadda ħaj. San George. Tajjeb, il-pjanijiet tal-Alla biss jafu. Għamel ħafna ġejt fis-soċjetà tagħna, San George Preka, waqqaf fis-soċjetà tal-mużew kifet fl-1907 bl-iskop li jgħallem. Ara, il-karizma tal-mużew hija li jitalmu biex jgħallmu. Il-kelma mużew kif tafu hija mgħallem mhux li d-dinja kollha timxi fuq il-Vanġelu, mhux li d-dinja kollha timxi fuq il-Vanġelu. Dik tfisser mużew. Tajjeb. San George jibqa' magħruf għal ftit lezzjonijiet li jagħmel, ftit lezzjonijiet, mhux ftit lezzjonijiet, għamel ħafna lezzjonijiet, imma l-aktar li baqa' magħruf għal l-intenzjoni retta, pereżempju. San George jinsisti ħafna fuq l-intenzjoni retta. Li dak li tagħmel għamlu għal Alla, tagħmlux għal bnedmin. L-intenzjoni retta. San George jibtilka ħafna wkoll fuq il-mansfetudni. Tpattejx, anki jekk tirċievi azzjoni ħażina tpattejx. Għallem ħafna fuq il-maħfra tal-edewwa San George Preka. Tajjeb, li taħfer kif għallimna Ġesu fl-aħħar mill-aħħar. San George għamel biċċa xogħol kbira ta' ħafna drabi aħna laqqasna prezzawha. Tajjeb, il-mużew huwa università għall-poplu. Tajjeb, il-mużew huwa università reliġjuża għall-poplu. Il-membri tal-mużew minhom il-mużew għandhom lezzjonijiet differenti. Jitgħallmu fuq jenna fl-istorja tal-Knisja, it-teoloġija, il-marjoloġija, jennaf l-iskrittura. Għandu ħafna suġġetti qisu skola jew università għall-poplu, aċċessibbli għall-poplu. Jikteb b'mod ħafif San George Preka, kellu karizma fit-tagħlim. Tajjeb dan San George Preka. Illum qegħdin iċċelebraw li huwa għaddejs, ma San George Preka kellu l-istaleb tiegħu u kellu d-diffikultajiet tiegħu, laqqat fuq rasu wkoll laqqat fuq rasu kemm felaħ ukoll. Speċjalment meta l-isqofor dalu li għal il-mużew kienet pjaga kbira u ġeħ ta' qalb kbira. Imma l-pjanijiet tal-Alla jimxu, dak li jkun imnalla jimxi. Il-Papa Giovanni Paolo II għamlu bejatu u Benedetto XVI għamlu għaddejs. Giovanni Paolo II taħ ċertifikat kbir il-San George Preka għal San George Preka huwa t-tieni missier fil-fidi għal Malta. It-tieni missier għal San Pawl, it-tieni missier fil-fidi għal Malta. Illum is-soċjetà tal-mużew hija mxerda mhux biss hawn Malta imma f'diversi pajjiżi. Qed jiġi f'moħħi bħalissa l-Awstralja, s-Sudan, ma nafx il-Filippini jidilli. Tajjeb, hemm diversi pajjiżi, ma niftakarhomx kollha. Tajjeb. Tolbu għaddes kbejr biex jagħtina li nħobbu t-tagħlim. Waħda mis-sentenzi famużi ta' Don George Preka hija it-tagħlim huwa lajn ta' kull ġejd. It-tagħlim huwa lajn ta' kull ġejd. U kultant naħseb tajjeb nitolbu l-San George Preka biex jagħtina li aħna wkoll nitgħallmu. Kultant iltaqa' man Sara, kontenti bit-tagħlim li rċevew meta għamlu l-ewwel tqalbina jew meta għamlu l-griżma, jekk għadhom jiftakru xi ħaġa minnu. Importanti it-tagħlim li tibqa' titgħallem. Inti ħu tabib, ħu avukat, ħu ma nafx mejn, professjonist li ma jibqax jitgħallem ma jiswa xejn. Jiġi skadut. U jista' jkun li għandna nsara skaduti, ngħiduha kif inhi. Min ma jħobbx it-tagħlim huwa skadut. Nitolbu l-San George Preka biex jagħtina l-imħabba għat-tagħlim. Ħuti jeżis jew nitolbu lis-Sinjur Alla li f'kull bżonn tagħna rridna nirrikorru lejh
u bħalu liet lill-missier tagħhom nitolbuh bil-konfidenza u għal kull talba ntendu nitolbu wielek fl-isem ta' Ġesu. Nitolbu wielek fl-isem ta' Ġesu. Sinjur Alla, San George kien dejjem ubbidjenti lejn il-Papa u l-isfijiet li inti għażilt biex ikunu suċċessuri ta' ibnek fit-tmexxija tal-Knisja. Tħallina qatt inwarbu t-tagħlim li inti twaslilna permezz tagħhom nitolbu wielek fl-isem ta' Ġesu. Sinjur Alla, San George kien jgħid li t-tagħlim huwa lajn ta' kull ġejd. Għati jidden lil dawk li jmexxuna biex xalmuna kull ma hu sewwa għal ġittana u ta' kulħadd nitolbu wielek fl-isem ta' Ġesu. Sinjur Alla, nagħmlu tagħna t-talba li kien jagħmel San George biex inti tfejjaq il-morda, tfarrax l-imniktejn u tagħti l-għajnuna lil kull minnu fil-bżonn nitolbu wielek fl-isem ta' Ġesu. Sinjur Alla, inti għoġbok iżżejjen lil San George bżelu kbir għax-xandir tal-kelma tiegħek. Għatina li aħna wkoll nkunu bħalu xieda tal-Evanġelju tiegħek f'dak kollu li ngħidu u nagħmlu nitolbu wielek fl-isem ta' Ġesu. Nitolbuk mulej għalina l-koll ġejna din l-Ewkaristija għatina li nħobbu it-tagħlim anke fl-affarijiet reliġjużi nitolbu ismana. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għalunna biex nitolbu għalihom jew wednihom it-talb tagħna. Nitolbu b'mod speċjali għal dawk li għaddejn minn mumenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom minn ma jafdaw fejk. Nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fi djarhom, xi wħud li qegħdin jagħmlu xi operazzjonijiet f'dawn il-ġranet, tajjeb nitolbu għalihom ukoll biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna li għandhom bżonn Nitolbu mulej għall-insar li huma berdejn fil-prattika reliġjuża għal-konverżjoni tal-midinbejn. Nitolbu għat-tfal u żgħażagħ tagħna biex jittieħdu mill-ispirtu ta' Don George li kellu mħabba kbira lejn Alla. Kellu qalbu mimlija b'Alla. Nitolbu ismana. Nitolbu għal-paċi fid-dinja mulej ħenna għalina u għatina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Nitolbu għal Manuel u Marija Portelli biex tinsaħħtijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. U Alla isma' dawn it-talbiet li qegħdin nagħmlulek bl-interċessjoni ta' San George Preka u għatina li nagħrfuk inħobbuk u naqduk dejjem iżjed biex ħajjitna tkun kollha kemm hi għall-glorja tiegħek. Bi Kristus jedna. Irrid nieħu sem l-aktar ħaj fit-talba tarat il-ħaj li ibnek għamilek xi nofra ġismu u demmu wkoll fis-sagrifiċċju mdemmi tal-Kalvarju u missier għall-ħaj irrodulek fit-talba Ewkaristika ta' kribnek maqudin ġewwa fih qed nofrulek il-ġieħ li tak fis-sagrifiċċju tal-Kalvarju. Irrid nieħu sem l-aktar ħaj fit-talba tarat il-ħaj li ibnek għamilek xin joffri il-ħobsu l-imbit fis-sagrifiċċju mdemmi tal-Kalvarju u missier għall-ħaj irrodulek ħaj fit-talba Ewkaristika ta' ibnek maqudin ġewwa fih qed nofrulek il-ġieħ li tak fis-sagrifiċċju tal-Kalvarju. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox, ilqa l-offerta li qegħdin nagħmlu lil kobor tiegħek fil-festa ta' San George Preka.
Fiċ-ċukun tagħna nitolbuk biex din l-offerta li jixhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tagħtina l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Siedna inmulej magħku. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem inrodulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ġorġ Preka, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-ħerb bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li għamillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis mulej Alla tal-Eżerċiti. Osanna fil-għoli ta' smewwija, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwija. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull lusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċukun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerga mad-dinja kollha. U ettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqoftana Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Manuel u Marija Portelli li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-dinja.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denji. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna ħarina. Dan il-ġisem u d-dem għad-destijek, eħlisna meħtijiet kollha u minn kull ħażen. Żomm. Inti tiegħek tħallina qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
kienu bil-wifa u ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara qalbejn. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani, biex mal-anġlu u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Bis-saħħa ta' din it-qalbina mqazza għamel u Alla li tista' kollux li nimxu dejjem fuq l-eżempju ta' San George Preka biex bla qiegħda nagħtuk ġieħ minn qalbna u ma nejjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġid ta' kulħadd. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet f'ġeħ 3 ijiem li l-ġisem ta' Marija dan fil-qabar qabel ma ttella fis-sema li talbet hija stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Ħanejdu l-fjuret tal-lum. Ma nafux kienet qed tagħmel Marija meta ħabrilha l-Arkanġlu Gabriel. Nafu biss li kellha qalba miftuħa beraħ għas-sejħiet ta' Alla u ma kienitx aljanata. Talba Marija għallimni nżewweġ il-ġirja tal-ħajja mal-kontemplazzjoni. Il-fjuret tal-lum iqaf għal 3 sekondi qabel tibda titlob taħdem jew tgħin lil xi ħadd. Qabel ma tagħmel dan l-affarijiet iqaf tgħid. Iqaf tgħid. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ħankantaw flimkien. Fil-ħlewa ta' Mejju Montana Marija u kemm jidhom lejju dak ismek sabiħ kemm toħroġ qawwija dil-kelma minn qalbna bit-tama li talbna jagħtik l-akbar ġieħ. Jintlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien intlomta minn ħalqek bik mimli